Fil-laqgħa tal-ħadd 3 ta' Settembru 1961 tal-Kumitat Ad Hoc sabiex jitwaqqaf il-Gazin 12 May, is-Sur Joe Attat informa b'ferħ lill-Kumitat li akkwista informazzjoni li l-Gazin jista' jikseb il-permess sabiex jifforma l-banda. F'din l-istess laqgħa Sur Philip Zammit issuġġerixxa sabiex l-isem tal-Gazin il-ġdid ikun 12th May Band and Social Club. Fix-xahar ta' wara sewa fit-22 ta' Ottubru 1961 infetaħ uffiċjalment dan il-Gazin. F'din l-okkażjoni l-Perit Mortimer ippreżenta l-ewwel standard tal-banda lill-ewwel President li ġie mbierek bil-Ċiprit. Dan il-Gazin twaqqaf b'kumitat u b'xi 120 membru bl-approvazzjoni tal-ogħla awtoritajiet ekklesjastiċi u ċivili għal Ċiprit u l-kleru, kif ukoll bl-appoġġ sieħ tal-poplu Żebuġi. F'din l-okkażjoni daqqet il-banda Pinto ta' Ħal-Qormi u sar avviż li ser jibda jsir it-tagħlim tal-mużika sabiex fi żmien qasir tidher fil-pubbliku il-banda 12th May. Bħala għalliema tal-mużika l-Kumitat ħatar lil Maestro Amante Attart li kienu koll appuntat bħala l-ewwel surmaġ direttur tal-banda u lil Carmelo Ċantar. Dejjem bit-tħabbrik tas-surmast Amante Attart, il-banda 12th May tat l-ewwel dera tagħha fil-festa ta' San Filip tal-1962. Fis-sena 1963 ħabat iċ-ċentenarju tal-istatwa ta' San Filip u l-banda għamlet programm vokali u strumentali speċjali fejn daqqet innu kbir il San Filip, versi ta' Philip Kirkop u mużika ta' surmast Carmelo Bringat. Ta' kull sena, il-banda baqgħet tagħti s-sem tagħha fil-festa ta' San Filip f'okkażjonijiet speċjali oħra f'Ħażebuġ, kif ukoll f'ħafna festi f'Malta u Għawdex. Fl-1967, il-banda 12th May ġiet mistiedna mill-Laqda Gażini tal-banda sabiex teżegwixxi programm fi Pjazza Reġina il-Belt Valletta fl-okkażjoni tal-Festa Nazzjonali tal-8 Settembre. Fit-2 ta' Mejju 1971, fil-10 anniversarju, il-Gazin ġie konsegrat l-qalb imqazza ta' Ġesu u ta' Marija. F'din l-okkażjoni, il-banda dejjem taħt id-direzzjoni tas-surmast Amante Attart għamlet programm kbir taħt il-patroċinju tal-Gvernatur Ġenerali u fil-preżenza distinta tal-Arċisqof. Il-bakketta tal-banda 12th May wara li damet il-fuq minn 20 sena fidejn is-surmast Amante Attart, fl-1982 għaddiet fidejn is-surmast Henry Camilleri. Fi żmien dan is-surmast, propju fis-7 ta' Ġunju 1986, il-banda ċelebrat bil-kbir il-25 sena mit-twaqif tagħha u esegwit programm kbir taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta. Wara li Henry Camilleri ddireġġa l-banda għal aktar minn 10 snin, il-banda tmexxiet għal ftit xhur mis-surmast Raymond Fenech, fejn imbagħad fl-1994 il-banda għaddiet taħt id-direzzjoni tas-surmast Charles Kakija. F'Awwissu 1996 seħħet ġraja kbira meta l-banda 12th May f'kontinġent ta' 120 ruħ marru għaġġira, il-post fejn wettaq il-missjoni tiegħu il-padrun tagħna San Filip. Il-banda 12th May kienet l-ewwel banda Żebuġija li marret għaġġira u għamlet diversi marċi programmi. Fl-1997 il-banda segwit kunċert kbir fl-okkażjoni tal-inawgurazzjoni mill-ġdid tal-Planċir taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta. Fl-1999
il-banda għaddiet fidejn is-surmast Herman Farrugia Franz. Taħt idejn dan is-surmast il-banda minn barra li kabret is-sem tagħha f'Ħażebuġ, impenjat ruħha bil-kbir fit-talim tal-mużika. Bħala għalliema għandna lil mużiċisti magħrufa William De Battista u Jesmond Azzopardi. Mill-2002 bdiet tippreżenta kunċert annwali fuq livell nazzjonali. F'dawn is-sitt kunċerti li diġà ppreżentat, daqet mużika kbira li qatt ma ndaqet minn banet oħra f'teatri u postijiet importanti bħal fl-Università ta' Malta, l-Eden Century Cinema u f'Dar il-Mediterran.